Fit-2 ta' Novembru li għadda waqt it-tifkira solenni li nagħmlu ta' kull sena għal ħutna il-mejtin, kelli l-opportunità inqaddes fil-ċimiterju tal-Addolorata u wara iddeċidejt impoġġi kuruna ta' fjuri fuq il-qabar ta' grupp ta' immigranti li midfunin fil-komun ta' dan iċ-ċimiterju u li kienu ndifnu hemmhekk wara li għerqu fil-Mediterran. Kienet id-deċiżjoni tiegħi wkoll li nżur is-sezzjoni ta' ċimiterju li fl-antik ma kienitx imbierka u li fiha kien hemm uħud minn ħutna li meta ndifnu ma ndifnux mal-Kattoliċi l-oħrajn. Jiena nixtieq infakkar li il-mewt tifridna mill-eżistana imma il-ħutna mejtin jistħoqilhom ir-rispett ta' kull wieħed u waħda minna huma min huma. Il-ġudizzju wara kollox f'idejn Alla. Il-ħniena tiegħu tifrex il-medda ta' żminijiet u tisboq saħansitra fl-eternità. Apprezzajt ħafna it-turija ta' ringrazzjament minn diversi sezzjonijiet tal-pubbliku Malti. Hemm bżonn naħdmu għal rikonċiljazzjoni vera li mhix faċli, il-feriti huma profondi u kbar. Imma nixtieq inwiegħed il-poplu Malti din il-ħaġa li jiena nagħti ħajti biex il-poplu tagħna ifieq mill-ġerħat l-antiki u fil-Knisja jara il-ħabiba ta' kulħadd, tal-kbir u taż-żgħir, tal-għani u tal-fqir.